L-insett nazzjonali ta' Malta jannaħla u l-arfin dwar l-importanza li tkun protetta jgħaddiem jizdiet dan sar ukoll permezz ta' proġett tal-Fondazzjoni għal konservazzjoni tan-naħla Maltija b'investiment ta' 4,000 euro parti mill-fondi allokati mis-Small Initiative Support Scheme amministrati mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Dylan Farrugia, wieħed mill-amministraturi tal-Fondazzjoni għal konservazzjoni tan-naħla Maltija, sostna l-importanza tal-fondi lejn it-twettiq ta' dan il-proġett. Produċejna video edukattiv fuq in-naħla Maltija kif ukoll għamilna sensiela ta' laqgħat fil-pubbliku biex inkomplu nżidu l-għarfien fuq in-naħla Maltija u l-bżonn għall-konservazzjoni tagħha. Fil-laqgħa tal-lum ippremjajna il dawk li taw kontribut sabiex dan il-proġett kien ta' suċċess. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjan Giulia Farrugia fissret l-importanza tal-ħidma li dawn laqdiet qed iwettqu kif huma se jkomplu jsibu lill-Gvern bħala spalla għalihom. Qalet li dan il-proġett huwa eżempju ċarta kif l-inizjattivi volontarji jistgħu jagħmlu differenza konkreta fil-ħarsien tal-wirt naturali ta' Malta u fl-edukazzjoni tal-komunitajiet. Qalet li permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern, il-Volontarjat u l-Kunsilli Lokali qed ikun żgurat li n-naħla Maltija mhux biss tibqa' simbolu ta' identità nazzjonali imma wkoll ta' sforzi sostenibbli għal ħarsien tal-ambjent. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ para skandolo għalli huwa ta' pjaċir li jinnota l-varjetà kbira ta' proġetti li jiġu finanzjati bl-iskemi tal-kunsilli. Għallu koll li din hija wara kollox riflessjoni ta' xogħol kbir u varjat li jsir fis-soċjetà tagħna mill-laqdiet li bħal fondazzjoni għal konservazzjoni tan-naħla Maltija huma attivi u ffukati fuq dak li jkunu qed iwettqu b'mod li jkompli jsaħħaħ id-diversità tas-settur.